الإسطوريا اللي ما ننساها.
nejxu ġod il-gżira dejjem konna katina li qatt ma sibna post fejn nieħdu gost li qatt ma sibna post fejn nieħdu gost ħana iktar da. Għattiħdu għostju! Proset għalikom. Issa ġeja xaħġa għalikom, ħafna minnkom tiftakru għaddi diska, ħanżana għal-flok, ma jimportaxu, ma teħdu skantlu, ma saħħankom xekku, zawru, biex għattisħon għalijaw, xalik ja gruppi. All right, one fidejk. Ringrazzjawkom kollha tal-li ġejtu għaw. Viva l-punks! Malta punks not dead!
intelligenti tajjeb dak li nagħmlu nħarsu leħna rebellenti ħankunu nafu sew kemm aħna intelligenti is-simmiljati qalbu ma xejlek leħna żgħar jien intik parir jekk nittagħmel ftit kuraġġ jekk taqgħod tikkonsidra iż-żgħaret jalbu l-kbar jekk taqgħod tikkonsidra iż-żgħaret jalbu l-kbar. Li dan ukoll pajjiżi, pajjiż bil-koraġġużi, nagħmlu aħna ġenerużi, veru sinċir b'għandna xejn fit-tim numerużi, ejja ħafna iżidu il-kuraġġ għax aħna mhux tal-plastik u lanqas mal-kuraġġ, hawn ħafna nies bil-ġuħ, hawn ħafna nies bil-għaġġ, Marisa ħafna iżidu il-kuraġġ, kuraġġ, ejja ħafna easy. Imma xi drabi meta nkunu live naġlu aktar miċ-Ġappuniżi. What the اللي باش ننتن هتشربوني
Ma nistax nżabbat. I learn how to sabbat. To sabbatulu. Jew sabbatulu, jew sabbatula. You know what I mean? Jew sabbatulu, jew sabbatula, jew sabbatula. Waħda minnhom insomma. U bir-raġun, u bir-raġun, u x-xixi kull staġun. Bir-raġun ta' kuljum titqu għal-iljum minn fil-għodu jibdajdu l-xbicċa maħku ma tasnew. Tara ħaddejt il-motur u tara ħila x'insellu, tara ħiġri fuq l-lum għax ma xi ħadd sejjaħ ma skur, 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 skur. Għalik l-esli għamel kollox, għalik daqqaw jħallok, jien nafu ismu xtejn, nafsu għaddi u nafsu blej. Għandu moħħu ftit ħażin għax ma kakku su xaddin, lesli għamel darbel kaxxi, nawali ma jħallas taxxi, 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 taxxi. U bir-raġun, u bir-raġun, u x-xixi li tikun. U bir-raġun, u bir-raġun, u x-xixi kull staġun. Bir-raġun ta' kuljum titqu għal-iljum minn fil-għodu jibdajdu l-xbicċa maħku ma tasnew. Tara ħaddejt il-motur u tara ħila x'insellu, tara ħiġri fuq l-lum għax ma xi ħadd sejjaħ ma skur, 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 skur. Jekk tixtiequ siru nafu il-persuna mispiċluna, ma veru tirraġuna, jew issa titrajduna. Għala bibhom minn natura, sew mill-ħajja u mill-kultura, għabżilu għod induna ketta bniedem jirraġuna, ġuna, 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 ġuna. Bir-raġun, u x-xixi li tikun. U bir-raġun, u bir-raġun, u x-xixi kull staġun. U bir-raġun, u bir-raġun, u x-xixi li tikun. U bir-raġun, u bir-raġun, u x-xixi kull staġun. Diska dedikata għal ħabib kbir tagħna. Ħafna minnkom tafuh ix-xixxi.
Il-fix jixtieq jixrob ftit. Għattieħdu għast il-lajla jew! Għanismaħ aktar lawd! Għanismaħ aktar lawd! Kulħadd iħoss. Kulħadd iħoss. Kulħadd iħoss. Kulħadd iboss. xaħat għandu laqqa ġoħaw. Għaw xaħat għandu laqqa xej ġo. Għanna deskadi tiftilkom laqtit.
Fadlinna l-axar diska lejkom. L-axar diska lejkom. L-axar diska lejkom, ma nafux fiex inti speċjali diska. Kapaċi nispeċċaw 5 minuti oħra, kapaċi nispeċċaw nofsija oħra, kapaċi nispeċċaw 3 kwarti oħra, kapaċi nispeċċaw si oħra, kapaċi nispeċċaw sadaj oħra. Laqwa l teħdu għaz dak l-importanti.
issa kemm ikonna l-enerġija. U jiena ukoll neħbando u nieħu s-sodisfazzjon tiegħi l-aqwa li ngħid li lilkom għax one, għax two, għax three, għax four, għax five, għax six, għax seven, għax eight.
Isma kif għattilkom l-ewwel. You never fucking know. Kulħadd jew fl-irfix għandu big now. Imma you never know. Jekk il-kontu għandna xulxin taw. Mela jiena ħankun sinċir magħkom. Jiena hu pjaċir inkun sinċir. Kważi f'kollox. Kważi, għax jekk ngħid f'kollox inkun qed nikdeb. Imma kważi f'kollox. Dan il-grupp jien ħabbejtu nassew. I love you, Daniel! I love you, Manny! Thank you for making people happy! Thank you very much! Imma jien ispjaċini għal ħaġa waħda.
Thank you all.